Bonġu lil kulħadd. Nilqakom fil-refettorju tal-Kurja u nirringrazzjakom tal-li ġejtu llum. Jina Daniel Darmanin, il-President tal-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi, u f'din il-preżentazzjoni tagħna tal-lum magħna għandna lill-Eċċellenza tiegħu l-Isqof Awżiljarju Monsinjur Joseph Gallia Kurmi, għandna wkoll warajna lill-rappreżentant tal-Fokolare, Enrico Overend, lil-Wallens Butiċi Xikluna li qed jirrappreżenta l-ċentesimus annus u lil Herve Del Pex li qed jirrappreżenta lill-APS Bank. Imbagħad fuq nata quddiem għandna lil Glenn Fenech u lil Karl Wismayer li qed jirrappreżentaw lil Seed Consultancy u lil Maria Giulia Paċ li qed tirrappreżenta lil EY Malta. U għandna wkoll lil Michael Paċeros mill-Arċidjoċeżi. Nħalli fidejk, Eċċellenza, biex tiftaħ din il-konferenza. Nsemmilkom propju il-bira f'Assisi beda b'kollegament online l-appuntament ta' 3 ijiem li l-Papa Franġisku xtaq li jaqgħad flimkien li żgħażagħ mid-dinja kollha biex isir ħsieb ġdid dwar il-modelli ekonomiċi li huma prevalenti. U dana fid-dawl tas-solidarjetà li wieħed mill-pilastri ewlenin tat-tagħlim soċjali tal-Knisja. Din il-laqa tal-Papa kienet maħsuba l-Marzu li għadda ma kellha tiġi posposta minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Il-Papa fl-ewwel ta' Mejju tas-sena li għaddiet sejjaħ din il-laqa biex jaqgħad flimkien ekonomisti, imprendituri, riċerkaturi, attivisti li huma ta' età pjuttost żagħżugħa biex jerġgħu jaħsbu mod kreattiv kif nistgħu nagħtu ruħ lill-ekonomija. U din il-laqa tieħdu sem 2000 żagħżugħa minn 120 pajjiż. U għalhekk ta' sodisfazzjon kbir li f'Malta qed tittieħed din l-inizjattiva tal-istudju Beyond GDP u nixtieq nifraħ u nirringrazzja ħafna lill-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi tal-Arċidjoċesi kif ukoll il-Ferat Maltin tal-Moviment tal-Fokolari tal-Fondazzjoni Ċentesimus Annus Pro Pontifice u l-kumpaniji EY, Seed Consultancy u l-APS Bank. Fjan fissa, il-fatt li dini inizjattiva li taqqat flimkien entijiet tal-Knisja ma' entijiet oħra fil-qasam tal-biznis diġà hija pożittiva u fil-linja ta' dak li jixtieq il-Papa. Is-sib tal-istudju qed jiġi ppreżentat illum u li jkun xprun għalina l-kol f'Malta biex naħsbu mudell ekonomiku li ma jkunx ifukat biss fuq il-prodott gross domestiku, ma jkun qed jagħti valur lil kwalità ta' ħajja taċ-ċittadini u rispett lejn l-ambjent. Għalhekk hu rapport li jagħti rakkomandazzjonijiet maħsuba imma wkoll li għandu ħsieb li joħloq diskussjoni li twassal għal azzjoni u kooperazzjoni u li tagħti lokal aktar riċerka. Dan hu sew dak li jrid Papa Franġisku li naħdmu għal ekonomija li tqiegħed lill-persuna u l-kwalità ta' ħajja tagħha fiċ-ċentru. Li tkun ekonomija li tagħti l-ħajja mhux li toqtol, ekonomija li tinkludi mhux li teskludi, ekonomija tirrispetta l-ambjent mhux li teqirdu, ekonomija li taħdem għal ġid komuni mhux għal ġid tal-ftit, ekonomija li ma tinteressajx biss mill-ġenerazzjoni ta' issa imma wkoll mill-ġenerazzjonijiet futuri. Knisja jinteressar b'nidem sħiħ maħluq xbija Alla u dejjem tmexxi l-qudiem l-iżvilupp ħolistiku tal-bniedem u tas-soċjetà. U f'dan tagħmel l-attenzjoni speċjali dawk li huma dgħajfa għax iridu niftakru li s-saħħa tas-soċjetà titkejjel mill-progress ta' dawk l-aktar dgħajfa. Nawgura li dan ir-rapport ippreżentat illum ikun il-bidu ta' dan il-proċess ta' ħsieb u azzjoni flimkien u jkunu ħafna dawk li jissieħbu ma' dawn l-entijiet preżenti llum biex naħdmu għal bidla reali fil-mudell ekonomiku għal-ġid tal-bniedem u tas-soċjetà Maltija. Ilkom li ħdimtu flimkien f'din l-inizjattiva nixtieq nwassal il-messaġġ tal-Papa Franġisku li hu jgħidha dan il-messaġġ jagħtih fi Kristus Vivit, l-eżortazzjoni apostolika indirizzata iktar liż-żgħażagħ, nitlobkom tħallux l-oħrajn ikunu l-protagonisti tal-bidla flokkom. Intom dawk li għandhom il-futur fidejkom, permezz tagħkom jidħol il-futur fid-dinja. Lilkom nitlob ukoll li tkunu protagonisti ta' din il-bidla
u nitlobkom li tkunu b'għenejja tad-dinja biex timpenjaw ruħkom b'risq dinja aħjar. Grazzi ħafna, Eċċellenza. Fl-aħħar snin minkejja li l-ekonomija tagħna kibret b'mod qawwi, il-Gini coefficient li kejja l-distak bejn il-fqir u s-senjur kompla jiżdied. Din mhix ħaġa lokali biss, imma xi ħaġa li kienet komuni madwar id-dinja kollha, trend globali. Fejn kemm f'riċessjoni u kemm fi żmien ta' tkabbir il-fqir dejjem ikun iktar isibruħu f'pożizzjoni iktar dgħajfa. Il-Papa Franġisku meta jitkellem fuq trickle-down economics iħobb jgħid li ħafna drabi it-tazza qed titwessa minflok tfur, u allura dan iwassal biex il-ġid li jinħoloq ma jasalx għand il-foqra. Din hija kwistjoni li minn dejjem inkwetat lill-Knisja. Sa mis-seklu 19 il-Knisja kienet fuq ta' quddiem fil-moviment għal ekonomija aktar ġusta. F'dawn l-aħħar snin kompla jiżdied il-fokus fuq il-kwalità tal-ħajja li l-ekonomija għandha tinsisti fuq twassal għal kwalità ta' ħajja aħjar. Il-pandemija li għaddejjin minna bħalissa turina li fil-ġirja tagħna għal flus kultant ninsew u nissagrifikaw dak li hu l-aktar essenzjali għalina. F'dinja fejn kollox huwa konness, irridu nieħdu azzjoni biex nikkorreġu l-modelli ekonomiċi tagħna li mhumiex qed jiggarantixxu rispett lejn il-ħajja u l-ambjent, il-familja, id-dinjità tal-bniedem u drittijiet tal-ġenerazzjonijiet futuri. Jeħtieġ li nużaw dan iż-żmien li ġi fuqna biex nieqfu ftit u naħsbu fuq l-effett li dan qed ikollu fuq ħajjitna. Għalhekk il-Knisja lokali fil-forma tal-Kummissjoni flimkien ma' il-Moviment Fokolari u l-Fondazzjoni Centesimus Annus inaqadna flimkien għal dan il-proġett biex nisploraw kif nistgħu ntejbu il-modell ekonomiku tagħna biex ikun aktar konxju ta' dan li diġà semmejt. Bil-għajnuna tal-esperti tekniċi minn EY Malta u Seed Consultancy għamilna proċess ta' studju li ħa iktar minn sena u li r-riżultat tiegħu qed nippreżentawh illum. Mhux qed nipproponu dan ir-rapport bħala soluzzjoni, imma bħala stedina biex inwessaw l-idea tagħna dwar l-ekonomija u għal żvilupp ta' framework li ħares li lin mit-tkabbir tal-GDP u jinkludi fih elementi oħra. Fil-resource specs tagħkom issibu executive summary ta' dan ir-rapport, però r-rapport sħiħ fl-intir tiegħu jinsab online u tistgħu taċċessawh minn fuq il-website tagħna. Issa nistieden lil Marja Ġulja biex tkompli bid-dettalji tekniċi dwar dan ir-rapport. Thank you, Daniel. Mela, naħseb l-aħjar nibdew bil-premessa wkoll ta' għala kellna nagħmlu dan ir-rapport. Bħala ekonomisti min studja l-ekonomija l-ewwel ħaġa, l-ewwel definition fit-textbook li ssib hija li l-ekonomija kien studju biex naraw kif ħanqasmu il-limited resources li għandu il-pajjiż jew id-dinja biex nimpruvjaw is-satisfaction tan-nies u l-well-being. Ovvjament, ma' żminijiet indunajna li jisu il-flus, ovvjament jgħinuna biex nixtru l-affarijiet which will increase our satisfaction. Ovvjament, kif qed naraw f'daw l-aħħar deċenji issa, il-flus saru mbagħad the end in itself rather than the means to the end. Għalhekk isna tlifna naqra ix-shift kien hemm shift fl-economics. Ovvjament dan tlifna wkoll li naraw l-isodisfazzjon tal-bniedem u l-kwalità tal-ħajja tal-bniedem intilfet għax ovvjament puġġejna il-GDP u l-flus fuq pedestal. Għalhekk naħseb il-ħsieb ta' dan ir-rapport huwa biex we go back to the roots and we see what really brings quality of life to people. Bil-GDP ukoll, imma mhux biss. So we're going to take it a step further. Mela, bħala punto di partenza tagħna kien li ħarisna lejn Malta f'dawn l-aħħar ftit żmien fejn konna. Bħala ekonomija konna b'saħħitna ħafna kif nafu. Kellna strong economic performance f'setturi bħal gaming, bħal finance, foreign direct investment that is investituri ġejjin Malta
kien hemm mhux ħażin ukoll. Kien hemm record unemployment vera kien baxx. Ukoll kellna rajna ħafna barranin ġejjin Malta biex jaħdmu hawn Malta, tant kien hawn bżonn ta' ħaddiema, tant l-ekonomija kienet qed tikber, u wkoll il-public finances kienu qed jimprovjaw ħafna. Dan ġi kollu rifless f'GDP growth rates kbar. Esponenzjali li f'2015 leħqu anki 10% li fil-verità fl-Unjoni Ewropea ma tantx naraw minn daw ir-rati, imma ovvjament f'Malta rajna daw ir-rati jikbru. So, ovvjament, mill-aspett ta' ekonomija, ħafna nies qalu mela Malta is a success story. Aħna ridna naraw beyond that. Dina ngħidu okej, l-ekonomija vera sejra tajjeb ħafna, imma dan qed jiġi rifless fil-kwalità tal-ħajja tal-bniedem, u għalhekk rajna li nikkreaw dal-framework biex mhux biss inħarsu lejn GDP imma nżidu affarijiet oħra. Għal daqshekk l-istudju, l-oġġettiv ta' dan l-istudju huwa importanti li ngħidu li mhuwiex biex inxejnu il-gross domestic product, huwa importanti li nqisuh imma li nħarsu lilin minnu waldiri il-GDP plus other socio-economic factors. L-oġġettivi ta' dan l-istudju huma 4. L-ewwel li rridu nikkreaw diskussjoni billi we put things on paper nixtiequ li n-nies isiru iktar aware ta' dawn l-affarijiet li nistgħu nħarsu lil mill-GDP. Ħafna nies forsi ġieli anke li kummentaw li din utopja. Meta fil-verità issa nafu li mhijiex għax anki nazzjonijiet bħal New Zealand u hekk qegħdin jimxu għal din id-direzzjoni. Madankollu ma nixtiequx li tibqa' diskussjoni biss, irridu azzjoni. Allura qed nġibu qudiemkom ċerti rakkomandazzjonijiet ta' kif nistgħu mmorru l-qudiem. Ovvjament ħannuru ċerti issues, dimensjoni differenti tas socio-economic arena ta' Malta, għalhekk nixtiequ li n-nies kollha ta' dawn il-setturi differenti jiġu flimkien u jikkoperaw għall-aħjar ovvjament tal-ċittadini Maltin. U fl-aħħar mill-aħħar nixtiequ li jkun hawn iktar riċerka. Dan ir-rapport kif ħataraw avolja kien studju ta' sena u fuqhom għadu l-ewwel pass. Ħajkun living document li jridu nibnu fuqu. Għalhekk nistiednu anki riċerkaturi oħra biex ikomplu fuq dan il-proċess, ħalli ovvjament we create a national framework li huwa tajjeb biex inkunu anki nistgħu nimxu l-qudiem. Bħala metodoloġija mhux ħandum kemm ngħidilkom naqra kif we approached it. So bażikament l-ewwel ħarisna x'qed isir barra minn Malta u x'qed isiru other international frameworks u indices. U mbagħad għażilna l-OECD Better Quality of Life Index li dan huwa verified minn professjonisti anke barranin u qed jiġi implementat f'nazzjonijiet differenti u adattajni għal Maltese context. Ovvjament Malta hija small island state għandha l-karatteristiċi tagħha, allura kellna nadattaw. U mbagħad ikkreajna id-dimensjonijiet u long list of indicators ta' kif ħankejlu il-quality of life tal-Maltin. Wara ħarisna lejn din il-long list u qassarnija biex verament nifukaw fuq x'inhu l-iktar rilevanti għal Malta. Fl-aħħar mill-aħħar ukoll tkellimna ma' stakeholders, that is nies li jaħdmu ma' nies fis-soċjetà u ma' hands-on. Xtaqna li ma nħarsux biss lejn statistika li jakow li huma numri, xtaqna we actually get the lived experience tan-nies. U fl-aħħar mill-aħħar iffinalizzajna r-rapport. Issa minħalli fidejn Glenn biex jgħidilna naqra l-indikaturi u d-dimensjonijiet li għażilna. Ekku, thank you, Julia. Forsi qabel ma nibdew nidħlu fid-dimensjonijiet u l-indikaturi rispettivi taħt kull dimensjoni, nispjegaw daqsxejn dan il-famuż GDP x'jikkalkula. Orajt, jikkalkula tkabbir ekonomiku, ma primarjament il-GDP jiġi kkalkulat billi noddu il-konsum domestiku ta' pajjiż, l-investiment, l-ispiża tal-gvern, l-esportazzjoni u l-importazzjoni. Issa bħala kejl, as a measurement, il-GDP, maħniex qed ngħidu li għandna warbu, ħanzi, huwa kejl li ilu magħna minn 1930s għax dan ġi stabilit wara l-Great Depression ta' 1930s u ilu magħna għal dawn is-snin kollha u naħseb
li serva u għandu skop. Imma aħna qed ngħidu li jekk ħanibqgħu nħarsu biss lejn il-konsum, investiment, spiża tal-gvern u l-esportazzjoni u l-importazzjoni jaf nimmissjaw xi aspetti mill-iżvilupp soċjo-ekonomiku ta' pajjiż. U allura qed nipproponu 6 dimensjonijiet. Id-dimensjonijiet ma żilnihomx għax hemm xi dimensjoni oħra li forsi mhux sejrin tajjeb, pjuttost hemm dimensjonijiet fejn Malta qiegħda pjuttost at the forefront, naf pereżempju jekk inħarsu lejn work and jobs. Malta għandha low unemployment rate, kif spjegat tajjeb Ġulja, għaw kważi full employment, ġifieri id-dimensjonijiet għażilnihom on the basis of relevance to achieving a more holistic approach to socio-economic development. U allura identifikajna income, housing, work and jobs, health and lifestyle, environment and education. Jekk nibdew income, x'inhu huma l-indicators li aħna qed inħarsu lejhom? Huma indicators marbutin ma' risk of poverty, social exclusion, equality jew inequality. Ħafna mill-indicators u ħafna mid-dimensions ġa hemm data verifikata li ilha magħna l-numru ta' snin, hija approvata, mibnija fuq international best practices u allura faċilment wieħed jista' jibda jibni indiċi li jiżdiedu mal-GDP. Hemm mbagħad areas oħra fejn id-data jew mhijiex available u allura tibda tinġabar u dik waħda mir-rakkomandazzjonijiet tagħna, jew jekk hija available qiegħda sfortunatament mifruxa ma' diversi sorsi. U allura, again, waħda mir-rakkomandazzjonijiet tagħna tkun ejja nġibu dawn id-data sources flimkien ħalli mbagħad noħolqu indiċi li jkun jista' jikkumplementa l-GDP. Ġifieri fejn qed inħarsu lejn income qed inħarsu lejn ir-risk of poverty, Gini coefficient li jikkalkula equality, inequality, material deprivation, ġifieri dak kollu li għandu x'jaqsam mal-aspett ta' income u poverty. Jekk inħarsu lejn housing, l-indikaturi li qegħdin nippromovu aħna huma overcrowding, il-kwistjoni tal-renta, rent as a percentage of income, jiġifieri kemm wieħed qed jonfoq f'kera mill-income li jaqla. Għandek it-tip ta' kwalità ta' proprjetà li persuna tgħix fiha, homelessness, di waħda mill-indikaturi li sfortunatament ma tantx għandna data fuqha. U allura jekk naħsbu li hemm problema fejn tidħol homelessness, allura nistgħu nindirizzaw biss dik id-diffikultà, dik l-isfida jekk nibdew niġbru xi forma ta' data, xi forma ta' statistika. Education. Education qed inħarsu lejn early school leavers, underachievement in reading, maths, science, u l-ammont ta' gradwati li joħorġu mill-università jew minn istituzzjonijiet oħra mhux post-secondary, tertiary education, ġieri MCAST, etc. Work, veru unemployment baxx, full employment, imma għandna bżonn inħarsu wkoll lil minn just number of employees, il-kwalità tax-xogħol. Jekk aħna qed naħdmu sigħat iktar minn kemm konna naħdmu qabel. Dak li jgħidulu n-need, jiġifieri young people neither in education or in training. Ma jidhirx li hemm diffikultà preżentament Malta, jiġifieri ħafna miż-żgħażagħ jew qegħdin fl-edukazzjoni jew qed jieħdu training jew kellha qegħdin jaħdmu. Xorta hemm numru, fil-fatt ir-rapport jindika kemm hu dan numru ma mhux allarmanti, imma huwa indikazzjoni għal quddiem ġida maħniex qed nagħmluh għallum għax l-affarijiet forsi sejrin tajjeb. Għada pitada għandu jkun indikatur prinċipali biex wieħed jiggejġa jekk verament Maltux tilħaq l-iżvilupp soċjo-ekonomiku tagħha. Health and lifestyle, ħafna minnkom tal-medja tirrapportaw obeżità, common physical health ailments bħal asma, heart disease li għandna inċidenza mhix baxxa f'Malta. Mental health ailments,
Again, hemm data, hemm studji, imma naħseb għad hemm bżonn ħafna xisir fejn jidħol mental health, speċjalment anke issa fil-kuntest ta' COVID, u drug use and addictions, għadu kif ħareġ fil-fatt rapport riċentament fejn jitfadaw ukoll fuq dan l-aspett. Environment, mbagħad qegħdin nħarsu jew qegħdin nippromovu aħna air quality, il-greenhouse gas emissions, kemm għandna karozzi f'Malta, it-teħid tal-art għall-iżvilupp, dak li ngħidulu l-Water Exploitation Index, ġifieri l-istress li għandna fuq il-livell ta' ilma f'Malta, u waste management. Fl-aħħar snin, as a result tal-fatt li kibret l-ekonomija u żdiedu n-numri ta' nies li qed jaħdmu f'Malta, ovvjament il-pressures fuq waste management kiber ukoll. Issa aħna qed nirrakkomandaw li waste management flimkien mal-indikaturi l-oħra ikun parti minn dan il-framework li janalizza aħjar l-iżvilupp soċjo-ekonomiku tal-pajjiż. Fil-fatt, jekk nistgħu ngħaddu mal-ewwel allura r-rakkomandazzjonijiet tagħna, l-ewwel rakkomandazzjoni tkun li we take on board this framework fejn qed ngħidu ma nħarsux biss lejn il-GDP imma nħarsu wkoll lejn id-dimensjonijiet il-fatturi l-oħra. B'riżultat ta' dan qed nirrakkomandaw ukoll li għandu jkun hemm platform waħda fejn tinġabar data, hemm data kif ġat li hija verifikata, aċċettata u allura nistgħu nibdew naħdmu biha. Hemm data oħra jew li qiegħda sparpaljata u allura rridu nġibuha fuq platform wieħed, jew nkella jekk ma teżistix trid tibda tinġabar mod xjentifiku. U l-mument li tiġi tibda tinġabar mod xjentifiku naħseb li jkollok platform wieħed fejn inti tidħol fih u tara il-GDP flimkien ma' KPIs oħra naħseb jiffaċilita wkoll il-progress ta' policy making u policy decision. Fil-fatt, it-tielet rakkomandazzjoni tagħna hija li bħalma jekk ikun hemm proġett infrastrutturali nagħmlu dak li jgħidulu Environment Impact Assessment, qed nirrakkomandaw li f'proġetti ta' ċertu portata nibdew nagħmlu well-being issue assessment biex naraw kull miżura kif taffettwa mhux biss, pereżempju l-ambjent, ma kif taffettwa l-individwu b'mod soċjali fil-ħajja tiegħu. Naħseb wasal iż-żmien ukoll li forsi ssir diskussjoni fuq il-kola hija l-Cost of Living Adjustment, dan bażikament huwa mekkaniżmu li ġi maqbul bejn il-partijiet soċjali kollha, naħseb lura fin-90s. Naħseb li wasal iż-żmien li terġa' tiġi ssir diskussjoni marbuta miegħu. Anke għall-fatt li mhux darba jew tnejn fil-budget ikun hemm il-kola li jiġi definit mbagħad ngħidu isma' ma ħanagħtu żieda oħra over and above, jiġifieri naħseb il-kola serva żmienu u naħseb wasal iż-żmien li we take stock of what it provides. U naħseb mbagħad flimkien mal-partit soċjali kollha naħseb issir nagħmlu tajjeb li nagħmlu diskussjoni wkoll fuq il-patt soċjali, naħseb għandu jibda jirrifletti r-realtajiet ukoll tal-lum, bħalma ma spjega tajjeb l-isqof fejn il-patt soċjali jinkludi wkoll aspetti bħal l-ambjent, l-ugwaljanza, il-kwalità tax-xogħol. U naħseb id-diskussjoni għandha tkun ġifier mal-stakeholders kollha, għax ovvjament dan l-istudju li għamilna aħna u qed nipproponu llum huwa biss il-bidu. Ġifieri nixtiequ nkunu ta' xprun għal aktar diskussjoni biex ovvjament wieħed jirfina u why not jafu nkomplu wkoll nżidu xi dimensjonijiet oħra ma' dan il-framework. Grazzi ħafna Julia u Glenn. Kif qal propju Glenn din hija biss il-bidu, aħna nixtiequ li dan ir-rapport li aħna llum qed nippreżentaw jittieħed minn dawk in-nies kollha li jaħdmu f'dan is-settur, inkluż ovvjament il-politiċi li jmexxu il-pajjiż u jużawh biex inkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna, il-kwalità tal-ħajja tal-membri kollha tas-soċjetà.
Dan il-suġġett se jkun ukoll diskuss f'APS talk li se jsir nhar il-ħamis li ġej fis-26 ta' Novembru fis-6:30. Se jkun talk online u kull min interessat jista' jirreġistra biex jipparteċipa. U kif qed diġà wkoll ir-rapport sħiħ se jkun available online u kull min interessat jista' jinniżlu u jistudjah fil-fond. Issa kull min għandu xi mistoqsija tistgħu nistidinkom biex tagħmlu l-mistoqsijiet tagħkom u tindirizzaw lil min tixtiequ tagħmlu din mistoqsija. Il-rapport per se qed jipproponi at this stage, ġifieri maħniex qed nagħtu la soluzzjonijiet għal forsi xi indikaturi li hemm bżonn ta' titjib u laqqas għal kif wieħed għandu jirrevedi l-kola. Ġifieri l-kola ġiet stabilita bejn il-partijiet soċjali kollha. Aħna li qed nistiednu li bħalma kien sar lura fi żmien nerġgħu nembarkaw fuq diskussjoni wiesa fejn ovvjament il-mekkaniżmu tal-kola jiġi revedut. Ma rridx inkun tekniku, però waħda mill-affarijiet li tista' tiġi titjieb fil-kola hija il-weighting system. Aħna bħalissa meta tiġi kalkulata l-kola qed niddependu fuq il-Household Budgetary Survey li sar xi snin ilu. Naturalment, l-idea hija li jkollok a rolling Household Budgetary Survey. Ħalli inti l-weights huma aġġornati sena blura biss. Il-consumption patterns tal-residenti Maltin jitbidlu u allura jekk inti għandek weights qodma, inti qed talloka weighting system fuq affarijiet li huma consumption patterns qodma. Jekk ikollok a rolling Household Budgetary Survey, inti il-consumption patterns tal-Maltin qegħdin jiġu iktar riflessi fil-kola. U allura se jkun iktar accurate u għarra ma jkunx hemm bżonn dak l-aġġustament li qed naraw li qed isir f'dawn is-snin reċenti. Din hija idea waħda, hemm ideat oħrajn. U fil-fatt, propju għalhekk li l-istudju tagħna jirrakkomanda li jkun hemm id-data f'open platform li tkun iktar aċċessibbli u iktar aġġornata għaliex ovvjament dan kollu se jgħin iktar lil policy makers biex jieħdu d-deċiżjonijiet it-tajbin fil-ħin tajjeb, ġifieri mhux li rridu nistennew numru ta' snin biex naraw id-data ta' xi kien qed jiġri dak iż-żmien. Aktar mistoqsijiet? Hi, good morning. When you look at the different arenas that you identified, the 6 different arenas, looking at the data, which were the ones that you found most alarming, that required most attention? Mela, biex nerġgħu anki infakru, aħna li konna nitkellmu fuqhom arenas għandna income, għandna housing, education and skills, jobs, health and lifestyle u environmental quality. Issa kif qed naraw hemm indikaturi differenti. So, to be honest, ma nistgħux ngħidu hemm dimensjoni sħiħa kollha di vera sejrin ħażin u l-bqija, pereżempju, oħra sejrin tajjeb ħafna. Hemm mix għandi ngħid. U anki, I think something which is most important to look at is li anke meta tħares l-indikatur ma tistax tgħid dan tajjeb u daħan ħażin għax ħafna drabi tidħol din naqra teknika ma tidħol ukoll fit-tip ta' gruppi. Aħna ħafna drabi anke fil-medja naraw li nibqgħu at high level, mela jekk għandna pereżempju risk of poverty, at risk of poverty nibqgħu mela the whole population. However, if you look then into the different vulnerable groups, for example, ħanaraw li the elderly, pereżempju, single persons with dependent child, huma ħafna iktar at high risk. Għalhekk ukoll aħna qed nirrekomandaw li dan id-data tkun online, on an online platform, but also disaggregated. So we can really look into each indicator. So to be honest, I can't really pinpoint and say in this area we're doing very bad and in another area we're doing very well. Because you really need to look at the different dimensions, indicators, and even in the different groups that we're dealing with. Ekku, per eżempju, anka fejn naraw ambjent, we made progress when it comes to air quality
or air pollution triggered by energy production. There was a progress on that front għax kellna il-closure tal-Marsa Power Station. Imma mbagħad pereżempju the number of cars on the roads has increased, allura there seems to be an offset on that front. Ġifri, when we look at this framework, we need to be very careful on how we interpret each dimension and each respective indicator within the dimension. Thank you. Mistoqsijiet oħra. Għal min kun jixtieq japplika dan il-modell, x'inhu min-naħa tagħkom l-aħjar pjan biex jagħmel dan? Again, ġifri, aħna nippromovu li ssir diskussjoni jew rakkomandazzjoni li jiġi adottat. Ġifri, dan m'għandniex inkunu diżillużi, ġifri dan huwa xi ħaġa ħajja. Naħseb il-promoturi prinċipali tagħha huma New Zealand. Fi 2019 il-launchjaw the first well-being budget sejħulu, ġifri u għadhom qed jirfinaw. Naħseb ikun punt tajjeb li nibdew anka naraw aspetti fil-budgets tagħna fejn wieħed jibda iħares lejn mhux biss headline figures, imma nibdew ukoll nidħlu wkoll f'dat dimensjonijiet li semmejna. Ovvjament hija xi ħaġa li tiżviluppa u naħseb tkun suċċess biss jekk kulħadd idur madwar mejda bħala stakeholders u ssir diskussjoni vera ta' kif għandna nembarkaw il-qudiem fuqha. Grazzi ħafna. Jidher li m'hawnx mistoqsijiet oħrajn. Nerġa' nirringrazzjakom tal-li attendejtu u tal-interess tagħkom u nittama li sibu dan ir-rapport ta' interess